biex l-individwu jimxi l-qoddim u jiex aħjar, huwa neċessarju illi nħarsu iva lejn l-ekonomija, nħarsu iva lejn il-numri, però huwa importanti li naraw li dawk jittrażmettu illi verament jaslu fil-bwiet tan-nies. Kif illum kellna l-opportunità anke niddiskutu u anke huma stess għalulna ċ-Chamber of SMEs minkejja dak kollu li nimpritkaw li ngħidu u li jgħidulna fil-fatt anki l-politiċi anke l-gvern. Ir-realtà hija li hemm barra sitwazzjoni in-nies qed iħossu li hemm social gap ikbar milli fil-fatt kien hemm. Bla dubju l-isfida tal-COVID hija xi ħaġa li rridu nkomplu, nindirizzaw ħalli taddi mill-aktar fis possibbli, imma ma jfissirx kif anka kellhom l-opportunità jgħidulna llum illi malli taddi semmorru mill-ewwel għal dak li konna qabel. Imma rridu naħdmu l-kol flimkien ħalli llum nibdew naħsbu kif anki il-negozji tagħna, il-familji tagħna li x'ħafna negozji żaru medji huma mmexxin minn familji li jagħmlu ħafna sakrifiċċji anke personali bil-ħin tagħhom ikun jistgħu jerġgħu mhux biss jinvestu imma ikomplu jagħmlu bla dubju anke l-profitti tagħhom jikbru u magħhom tikber is-soċjetà. Imma kull individwu Malti u Għawġi jkun jista' anke u jimxi il-qudiem.